Il-periklu fuq il-post tax-xogħol huwa element ewlieni li l-ħaddiema tal-korpi ddixxiplinati jaffaċċjaw kuljum. Sal-lum jekk fost oħrajn ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili iweġġa' fil-qari ta' dmirijietu ikollu jagħmel tajjeb hu għall-ispejjeż mediċi li jistgħu jinqalgħu. Iżda bħalma għamel fil-kwistjoni ta' dritt li jsibħu f'union tal-għażla tagħhom, il-Gvern reġa' żamm kelmtu mal-4,500 ħaddiem li jservu fl-4 korpi ddixxiplinati. Dan fid-dawl li qed tkun evalwata l-possibilità li tkun introdotta polza ta' assigurazzjoni li tħares il-korpi dixxiplinati kollha. Li ma' wegħed elettorali l-Ministru għall-Intern Carmelo Abela ikkonferma li bdiet titwettaq. Ħriġna sejħa għall-espressjoni ta' interess kif il-fatt issejjaħ biex il-kumpanniji tal-assikurazzjoni sal-aħħar ta' Awwissu ta' din is-sena jagħtu il-proposti tagħhom dwar din il-polza x'għandha tkun tinkorpora fiha u kif nistgħu nassiguraw li fuq il-post tax-xogħol tagħhom jekk inqala xi inċident jew alla ħares qatt anki telfin ta' ħajja kif huma jew inkella l-eredi tagħhom ikun jistgħu jibbenefikaw minn din il-polza. Il-Ministru Abela tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaħdem favur il-korpi dixxiplinati kollha u fuq kollox fl-aqwa interess tal-poplu Malti Wawċi. Dan ifisser li dan il-Gvern ser ikompli jagħti aktar drittijiet wara tajna dritt ta' union mingħajr strike. Qed inkomplu nsaħħu lill-korpi dixxiplinati biex filwaqt li jagħtu servizz aħjar lil pajjiżna, però huma jkollhom is-salvagwardji meħtieġa għalihom u l-familji tagħhom.